F'Malta saraw firxa ta' skems dawn żdiedu saru aktar sofistikati. Dan joħroġ minn stħarriġ l-ewwel tax-xorta tiegħu dwar l-iskems f'Malta li ġie kkommissjonat mill-Uffiċċju tal-Arbitru għas-Servizzi Finanzjarji. L-istudju sar fost 600 ruħ u ġie żvelat mill-istatistiku l-Professur Vincent Marmara u mill-uffiċjal mill-Uffiċċju tal-Arbitru Jeffrey Bezzina. Fil-programm illum ma' Stef fuq TVM, 59% għandikaw li xi darba jew oħra iltaqgħu ma' skemm. Meta inti għandek dan il-persentaġġ daqshekk fuq is-social media li n-nies qegħdin li jkollok min biskop li mhux tajjeb qed jattakkak biex jogħodlok il-flus, hemmhekk fejn wieħed verament irid joqgħod ferm aktar attent meta inti għandek il-mezzi tal-medja soċjali qed jinġorruhom ma ngħidin kollu. Ma' TVM News l-uffiċjal Bezzina wara tħassib għal fatt li 30% tal-parteċipanti li ngidmu marfux lil bank, li 36% biss għamlu rapport mal-pulizija u li 21% marfux l-iskemm mal-ewwel. Jiena naħseb li l-figuri hawnhekk qegħdin jagħtu xi ħaġa. Jiena naħseb li jagħtaw ħafna nies li qed jingidmu ħafna, qed jingidmu ammonti kbar, imma huwa naturali li wieħed jistħi jgħid, jibża jgħid li nkun ingidem. Jekk xi ħadd jitolbok il-flus, speċjalment online, iċċekkja l-darba darbtejn tlieta erba' lil min tagħti il-flus. Mill-istudju ħareġ li dawk l-aktar friski huma persuni bl-ogħla edukazzjoni u li għandhom bejn 30 u 70 sena. L-aktar li nsterqu flus u pagamenti mhux awtorizzati, u mbagħad pagamenti biex isiru investimenti fi kriptoassi. Dawk in-nies li jingidmu mhumiex dawk li huma anzjani, mhumiex dawk li huma inqas istruiti, imma huma dawk li qegħdin fl-ogħla faxxa tas-salarju li għalawha tajjeb, li huma istruiti, li huma edukati. Però huma nies ukoll illi jgħaddu ħafna ħin fuq il-mezzi soċjali. Fl-aħħar sena u nofs l-Uffiċċju tal-Arbitru rċieva 10 każijiet dwar skems li telfu l-parti l-kbira jekk mhux kważi tfaddil kollu tal-vittmi.